A parte l-spazju impressjonanti, kollox maħdum bis-sens. Araw daqsxej l-art li hija kompletament ċatta, faċli biex wieħed jersaq minnaħa l-oħra. Il-bibin jinfetħu vera wiesa. U apparti minn hekk, din hija l-pożizzjoni li jien insuq fiha. Araw daqsxej. Li jfisser żewġ passiġġier twal jista' jkunu qed isuqu u jpoġġu wara xulxin it-tnejn b'kumdità. Dawn huma l-istess nies li jibnu r-Range Rover Vogue, possibilment waħda mill-aktar karozzi lussużi li teżisti. Allura l-esperjenza hemm għela. Ninnotaw id-dettall, il-finish, il-materjal li jużaw. Kif għadna din hija l-SC Basic Model, l-unika options li hawn huma l-ebony headlining, għandek reversing camera u il-seat pack tool li jfisser li għandek is-seats bi 12 l-adjustment elettroniku li jista' jsir. Issa apparti minn hekk kollox standard, immaġinaw l-HSC u l-HSC Luxury. X'lussu fihom? Il-magna li qed nipprova llum hija verament impressjonanti, 3-liter V6, tiżviluppa 258 brake horsepower. Alla volli għadni ma provajtomx imma reviews li rajt fuq l-Ingenium Engines, il-2-liter diesel li żviluppat il-Jaguar Land Rover ftit ilu, huma wkoll tajbin ħafna. U hemmhekk wieħed jista' jiffranka serjament fil-prezz tal-vettura hemm żewġ options, jew 180 jew inkella 240 brake horsepower. Tiżisti ovvjament il-V6 petrol tiżviluppa 360 brake horsepower. Ftit fatturi importanti għandek per każu il-ground clearance li ollowa għal 283 mm. Għandek il-wading height, il-font li tista' tidħol fih bil-karozza fl-ilma mingħajr konsekwenzi ta' xejn, kważi metru. U fejn jidħol towing, din il-vettura rated biex tiġbed sa 3.5 tunnellati li huwa rekord għas-settur u jista' jkollok dajsa kbira jew caravan kbir għax din il-vettura mhux problem. Fil-verità tinħarsu lej karozza ta' proporzjonijiet kbar, allura wieħed irid joqgħod daqsxejn attent, partikolarment fit-toroq dojoq u spazji limitati. Biss fil-verità biex issuqha mbagħad faċli immens, għandek il-power steering u il-controls in ġenerali li huma brillanti, karozza komda immens, allura anke meta tidħol fl-imħarbat tibqa' verament smooth, magna silenzjuża immens u potenti. Allura il-driving experience hija verament eċċezzjonali. Driving position elevata għandek visibilità vera tajba u apparti minn hekk l-ergonomics, il-pożizzjoni tal-buttuni u tal-pedali huma verament tajbin biex tagħmel l-esperjenza waħda komda ħafna. Apparti minn hekk għandek it-terrain response li użaw l-istess sistema ta' ċilindru, nob ċilindriku biex inti tażel bej it-tip ta' terran jew sitwazzjonijiet li tkun qed issuq fihom. U għall-ewwel darba introduċew speċi ta' cruise control imma għall-offroad li sa 25 km fis-siegħa inti tafas il-buttuna u fil-fatt il-karozza tieħu l-ispidi mingħajr ma jkollok għal fejn intervjeni bil-pedali. Il-handling ukoll eċċezzjonali, anke speeds elevati, karozza tippunta, top deck, għandek 4-wheel drive effiċjenti immens u il-gearbox automatika li l-istess hija smooth impressjonanti. Jiena l-ewwel wieħed li ħafna drabi nenfasizza kemm importanti li f'Malta jkollok karozza relattivament żgħira. Biss imbagħad tipprova karozza ta' dan it-tip u tirrealizza l-importanza tagħha wkoll. Ovvjament għal-qadi ta' kuljum ma tagħmilx daqshekk sens jekk wieħed ħajuża bħala daily runner, biss fil-verità dawk il-familji li forsi aktar minn darba fis-sena jsifru jagħmlu xi vjaġġ twil barra minn Malta hija l-karozza ideali, għandek ħafna spazju, ħafna kumdità, ħafna effiċjenza u aktar minn ħaġa oħra forsi l-isbaħ karozza fis-settur fil-moment.